Jien laqas kont nixrob tazza ilma. Kienet tirrabja miegħi. Iva ma, ilma, le, luminata. Tazza ilma jien ma konx nixroba. Illum ma qasirt naf bihom illuminata. Illum jiena nixrob ma 2 liters kuljum, kważi 3 liters kuljum. Issa jili sena immur il-ġim kuljum. U anyway, il-ġim tiegħi jinfetaħ fis-6, jiena ġieli fis-6 u kwart inkun hemmhekk. Kemm noqogħdu Kemm attenti Quintin biex ma jasalx il-messaġġ illi dak li hu ħażin ħajwassal għal diżastru totali u biex nagħmel li progress irid nixrob ilma biss. Pereżempju ħansemmi ċoċata u naħseb it-tabib ħajaqbel miegħi. Hemm diġà qabża kbira bejn soft drink normali u soft drink tad-dieta zero. Hemm min iwerwurek x'fihom ħafna spertina. Jekk jiena sempliċement minn fliexkun ta' 2 litri ta' ditta partikolari li jkun full sugar, naqleb għal fliexkun bħalu eżatt imma zero jew diet, jien frankajt ruxma ta' kaloriji li ġejjin mit-sokkar li dik il-bidla żgħira biss, dik in-nitfa' ġurnata wara l-oħra tista' tissalvani billi nispiċċa bi problemi ta' obeżità kif qed jgħidilna anke it-tabib. U fuq ta' klera kelli naqbes għalija qabel il-break u ma tajtni x-xans. Kemm naqbes għalija. Għax l-iktar nies li nsibu li jitqu għax-xagħti u f'5 filgħodu jkunu dawk in-nies li jgħidulek jien m'għandix ħina training, ma tibda tara. Sija u nofs fuq Facebook. Satej nara series. M'għandix ħin. Ġifieri hija kwistjoni ta' priorità. Presidenti ta' kontinenti jgħidu ma stess li jagħmlu l-exercise. President ta' kontinent għandu ktar xi jagħmel minni u naħseb anke minn Claire. Il-punt jgħid